Illum ninaqdu ma' bosta knejjes insara, speċjalment fil-Lvant, fit-tifkira ta' Santa Katarina, Verġni u Martri. Naqraw li din il-Martri tal-Ixandra, fl-Eġittu, twildet fil-fidi minn familja nobli u kienet monija biġmiel u werf li ma bħalhom. Massenzju, l-gvernatur pagan tal-belt tal-Ixandra, xtaqa b'martu, iżda żagħżugħa qaddisa weġbitu li kienet diġà marsa ma' Ġesu u li biss kienet u ridet ħobb. Katarina baqgħet sħiħa f'din l-għażla tagħha u Ġesu wettaqa b'qawwa u werf li xejnu leħrex Manigoldi u l-aqwa orrif li ġarbuha. Il-martirju tagħha u l-glorja tar-rebħa tagħha taw bidu għal kult li xteret mal-Orjent kollu u bosta knejjes u altari fl-Oċċident. Fosthom fil-Gżejjer tagħna huma dedikati lilha. Illum inkantaw mal-Knisja, nifirħu li tennew għax is-sit ta' kollox ħabb lil din il-Verġni qaddisa u glorjuża.